Konferenza li tellet bħala parti mill-Presidenza Maltija tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa trattat kif it-teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali jistgħu jiġġieldu traffikar tal-bnedmin. Fil-ftuħ tal-konferenza s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li traffikar tal-bnedmin u fost l-ksur ta' drittijiet tal-bniedem. Saħqet li l-intelligenza artifiċjali għandha tintuża b'etika u b'rispett lejn id-drittijiet tal-bniedem u d-dinjità tal-vittmi. Fid-diskors tagħha Dr. Buttigieg qalet li l-ġlieda kontra traffikar tal-bnedmin hi priorità għall-Gvern. Qalet li għalhekk Malta poġġietha mal-prijoritajiet ewlenin tal-Presidenza tagħha u f'Awwissu li għadda tnediet l-ewwel strateġija nazzjonali f'dan ir-rigward. Din il-konferenza qed niddiskutu kif l-ewwel strateġija nazzjonali li nedejna bħala Gvern propju is-sena l-oħra ser nużawha sabiex tigwida l-ħidma tagħna biex nużaw l-intelligenza artifiċjali li qed tikber ħafna madwar id-dinja. Kif nistgħu nużaw dik l-intelligenza biex nkun nistgħu ngħinu aktar vittmi sabiex nassiguraw illi dawn il-persuni li jkunu vittmi ta' traffikar uman jingħataw l-għajnuna u anke l-għodda bħala istituzzjonijiet nazzjonali biex jiġġieldu din il-pjaga. Preżenti għall-konferenza esperti fil-qasam minn stati membri tal-Kunsill tal-Ewropa. Fosthom is-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill kontra traffikar tal-bnedmin, Petja Nestorova. Ma' TVM News Nestorova nnotat li l-vittmi ta' traffikar tal-bnedmin huma l-aktar dawk li żjed vulnerabbli, inkluż tfal. Qalet li billi din ir-realtà qed tikber bla rażan trid tittieħed azzjoni malajr u indikat li hemm bżonn ta' aktar għarfien. It is growing around the world. No country is immune to it. Traffickers are really benefiting from technology and artificial intelligence to recruit victims and exploit them. So we have to make education about the risks mainstreamed through the general educational system. Every child has to know how to recognize. Id-Direttriċi Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa dwar id-demokrazija u d-dinjità umana, Marja Rwotanen, iddikjarat l-impenn tal-Kunsill tal-Ewropa li jkompli jagħti l-appoġġ kollu tiegħu f'dan il-qasam.